Baqgħet fuq fom kulħadd is-sejba ta' 3 katavri falqa fil-qajjenza limiti ta' Birzebbuġa. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar il-qtil doppju ta' traffikant ta' droga Mario Camilleri magħruf bħala l-Imnieħru u ibnu il-ħamis filgħaxija ħadu żvolta il-ġimgħa filgħodu meta nstab it-tielet katavru. Kollox qed jindika li l-pala tas-sieq li nstabet hija ta' Matthew Zara ta' 27 sena mill-Belt Valletta li jeb fil-15 ta' Wissu tas-sena li għaddiet. Matthew kien ħareġ mid-dar u ma rritornax. Il-karozza tiegħu kienet instabet f'Marsaxlok l-għada filgħaxija. Mill-istħarriġ jindika li ibn Mario Camilleri li għandu l-istess isem huwa magħruf bħala Mario Junior miet b'diversi daqqiet ta' sikkina. Mhux esklus li l-missier miet b'kawżi naturali wara li ra xena makabra qudiemu. Wan jużar il-post tad-delitt is-sibt filgħodu għalqa wara t-tankijiet li kienu jintużaw mill-impjant tal-gass fi sqaq li hemm ma' triq l-Annejja f'Birzebbuġa. Sas-sibt filgħodu esperti kienu qed iqallbu l-ħamrija fil-post fejn instabu l-katavri. It-tama tal-Pulizija li instabu affarijiet oħra li jistgħu jitfgħu aktar dawl fuq it-tielet katavru. Ix-xogħol irid isir b'galbu kbir u mhux esklus li jibqa' għaddej fil-jiem li ġejjin. Intant, il-ġimgħa filgħaxija għall-ħabta tal-10 tressaq il-qorti taħt arrest Jason Galea ta' 39 sena minn Birzebbuġa b'konnessjoni mal-qtil tal-Imnieħru u ibnu li jiġu ħatnu u n-neputi tiegħu. Qed jingħad li kien Jason Galea stess li informa lill-Pulizija fejn ra l-aħħar lil Mario u lill-ibnu. Meta l-Pulizija marru fuq il-post li wrihom Galea, innutaw il-pala tal-id ħirġa minn taħt il-ħamrija li kienet ta' wieħed mill-katavri. Fost oħrajn Galea huwa akkużat li wettaq l-omiċidju flimkien ma' persuni oħra u li prova jaħbi l-katavri. Huwa qed jinżamm arrestat wara li fil-qorti wieġeb li mhuwiex ħati.